Il-ħaġġiet organizzata l-ewwel edizzjoni tal-Caritas Run for Life, attività li rat il fuq minn 800 parteċipant li applikaw biex jieħdu sehem f'diversi kategoriji ta' distanzi differenti, kemm għall-kbar kif ukoll għaż-żgħar. Fil-bidu tal-attività, id-direttur tal-Caritas Anthony Gatti ringrazzja lil dawk kollha li attendew bi ħġarhom tal-li qasmu kliem ta' inkoraġġiment u tal-li taw is-sapport tagħhom lil Caritas li ilha aktar minn 34 sena taħdem biex tagħti lura d-dinjità lil dawk il-persuni li jiddependu fuq is-sustanzi. U semma kif il-komunità terapeutika ta' San Blas salvat eluf ta' persuni u li d-disciplina sportiva tihom ħaj naturali. Iktar minn 60 persuna mid-djar residenzjali ta' riabilitazzjoni kellhom iċ-ċans jipparteċipaw f'din l-attività, filwaqt li San Blas kienet miftuħa għal dawk li jipparteċipaw fit-tfiġrija. Anthony Gatti sostna li kien hemm bżonn inwasslu messaġġ lis-soċjetà li nistgħu ngħixu ħajja tajba mingħajr ma nagħmlu użu tas-sustanzi. Kien għal-ħabta tal-10 ta' filgħodu meta l-attività ġiet fit-tmiema u saret il-preżentazzjoni f'diversi kategoriji fl-ewwel, it-tieni u t-tielet post skont l-età u skont il-ġeneru.